Fit-tmiem din il-ġimgħa qed issir il-maratona b'risq it-tfal fil-bżonn fil-missjoni organizzata mill-Fondazzjoni U. L-għan tal-Fondazzjoni U li tkun ta' għajnuna lil dawk li mhumiex ixxurtjati daqs ħaddieħor b'mod speċjali f'pajjiżi parti mit-tielet dinja. Żorna l-istudios tal-Fondazzjoni U waqt il-maratona mmexxija mill-qassis Don Juan Farrugia li hu wkoll kien fost dawk li kienu qed jirrispondu bosta telefonati. Don Juan spjega kif il-ġurnata tas-7 Ġunju kienet l-għażla perfetta sabiex tinfetaħ din il-maratona għaliex bl-istess mod li l-Maltin sofrew inġustizzji fil-bidu tas-seklu 20, dawn it-tfal fil-bżonn qed isofru inġustizzji wkoll fil-preżent. Illum aħna qegħdin f'dan il-jum nazzjonali meta nafu illi 4 Maltin bħalna mietu biex jeħilsuna mill-miżerja, aħna nafu illi f'sena jew aħjar f'minuta imutu 4 tfal ta' mhix ċajta. Fost oħrajn jispjekaw l-istejjer partikolari li jgħaddu minnhom individwi f'pajjiżi bħalma huma l-Ghana u l-Etjopja fejn il-maratona titfa' wkoll dawl fuq it-tbatija li dawn it-tfal jgħaddu minnha. Il-messaġġ ta' Don Juan kien ċar fejn irringrazzja lin-nies li kienu qalbhom tajba u li sa issa taw kontribut kbir ħafna li se jkun qed jibdel ħajjet dawn it-tfal ta' taħt fuq. Jiena nixtieq nirringrazzja l dawk li ċemplu. Aħna għandna hawnhekk sa nhar il-Ħadd f'nofs il-lejl. Sewwa nixtieq nirringrazzja lil Maltin u għawċin kollha li ċemplu illi issieħbu magħna llum mod speċjali ċert li ħajkomplu matul dawn il-jumejn li ġejjin. Tul il-maratona Don Juan ħeġġeġ lin-nies biex ikomplu jagħtu l-kontribut tagħhom sabiex ikomplu jsalvaw ħajjet iżjed nies li mhumiex ixxurtjati daqs dawk li qed jgħixu fil-kumdita ta' djarhom. Il-maratona qiegħda tixxandar ukoll fuq Net Television.